Naħseb kont ċar biżejjed u ħanajda ma kienx fi ħsiebi li ngħidha, però ħanajda għamilta ċara biżejjed għax dal-aħħar ftit ġranet smajna mhux mingħand kulħadd mingħand il-ftit, ma kultant il-kelma tibda mingħand il-ftit u mbagħad tiġri għand il-ħafna illi jista' jagħti il-każ li Joseph Porter li jekk ma nsifrux jekk it-tim ta' ħames Spartans ma jilabx fl-Ewropa jerġa' jibda jaħseb ma jkomplix jew le, però milli qed nisma' lilek titkellem jidher il-pjanijiet tas-sena d-dieħla nsifru ma nsifrux qegħdin hemm u Joseph inti u t-tim tagħkom beħsiebkom tibqgħu tmexxu lil dan il-klabb tant maħbub tagħna. Ħanet ċara l-affarijiet, Lewis. Il-ħsieb aħna Mux jena għattadi, taħsibx l-għattajn, kunaw xie il-ħna jajduwa u mil-ftit mbagħad ma lajt ix-xerri tant il-ħafna. Għala ma għax interess minn għala u ma interessanix. Il-fatti huma illi aħna u għafat illi jekk ma nitfux fl-Europa tkun xi ħaġa diżastruża għal-klabb. U dejjem konna ċari, Joseph kien ċar fuq dil-ħaġa. Illi jekk ir-riżultati ma jiġux, aħna maħniex qegħdin hemm biex ovvjament nagħtu gost lill-Ħamruniżi kollha. U qegħdin hemm ukoll biex aħna wkoll nieħdu gost mal-Ħamruniżi. Però li żgur illi maħniex lesti illi nibqgħu nippumpjaw il-flus u naraw dak ir-riżultati. Jiġifieri li nidħlu fl-Ewropa nista' ngħidlek ċarezza kif tkellimt qabel hija fundamentali ħafna għal futur tal-klabb Ħamruniż.